L-iskema ta' dejn sigriet tal-Partit Nazzjonalista hija bbażata fuq il-ħabi u saħansitra qed wassal għal tħassib li tintuża għal ħasil ta' flus. Iżda għall-kap tal-Oppożizzjoni din hija skema trasparenti. Aħna għaliex maħniex korrotti, għandna skema ta' finanzjament nadif, trasparenti. Kif ikkonfermat is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Rosette Take, l-iskema mhux biss hija sigreta iżda m'għandix limiti. Bniedem jislef kemm jixtieq jisseħ, ovvjament. Għax bħad nofs miljon euro jiġi businessman, okay, he's welcome. Aħna naċċettaw l-għajnuna ta' min iħoss li jixtieq jgħinna. Mistoqsi dwar dan il-kap tal-Oppożizzjoni għażel li ma jweġibx. Quddiem il-kritika l-iskema li nedew u l-President tal-Eżekuttiv Ann Fenek għażel li ma jitkellimx fuq dettalji. Persuna irrid li jsellef fil-Partit Nazzjonalista ammont konsiderevoli, ammont kbir ta' flus, intom tħalluh jibqa' anonimu qed ngħid hekk għaliex il-kollega tiegħek Rosette qalet li l-partit anke lest jaċċetta donazzjonijiet ta' 500,000 euro. U jekk tiġi persuna bl-10,000 euro b'xejdu li cash taċċettawhom. Il-mistoqsija tiegħek mhix relevanti. La darba din hija skema li qed ħasseb ħafna nies li iktar minħabba trasparenza stennejnieh barra l-bini tal-Parlament. Kellna iktar mistoqsijiet x'namlu iżda r-reazzjoni kienet din. Self ta' 10,000 euro cash se tkun qegħdin taċċettawha? Self ta' 10,000 euro cash tkun qed taċċettawha? Dr. Bużutirax mhux tirrispondi. Ma rispondejtniex Wieġibtek diġà. Ma rispondejtniex. Signorina, għamel kamra. Is-sinjora qiegħda tsaqsini fuq kif għandu jiġi finanzjat partit politiku. Wara li kompla jitkellem fuq temi li m'għandhomx jaqsmu mad-dejn sigriet, iddeċieda li jitlaq lem. Nixtieqilkom il-jum it-tajjeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti.